Aktar minn xarejn wara li ġarra fil-ħajt ta' blokk appartamenti fi triq Mimosa f'Tal-Pietà u l-inkjesta maġisterjali għadha inkonkluża bil-5 familji għadhom fil-limbu ta' x'se jiġri b'ħajjithom. Aħna li nixtiequ issir ġustizzja li għandu jsir. Issa qegħdin nistennew bħattilkom l-inkjesta għax minn hemm nistgħu nagħmlu l-proċeduri li hemm bżonn. Għalissa ma nistgħu nagħmlu xejn. Għalissa kulħadd ħafna skali ġiel ammulaw. Krim il-vittma ta' din it-traċedja, Martin Gatt, meta kienet jitkellem magħna waqt waħda miż-żjarat ta' kuljum li jagħmel lid-dar tiegħu bit-tama li xi darba u familtu għad jirritornaw f'darhom. Għajra l-intervent tal-awtorità tal-ippjanar, il-familji f'din il-blokka tħallew lampa stampa għal rihom mill-awtoritajiet, il-kuntrattur u s-sit tal-post fejn kienet isir ix-xogħol bis-swit il-blokka tagħhom. Ma ċevejna l-ebda dawk ġodda, kulħadd naħseb għalissa ħajibqa' fil-postijiet li għandu, għalissa jibqa' mattilkom minix komdu, mhux jiena proprja l-mara għax titqgħod titlak l-solari tarax li ġejna għal mill-li konna. Dan l-iskarriċ u l-inkonvenjent tal-familja Gatt seħħ fid-dawl li fi żmien 15 kellhom joħorġu minn post provdut f'Witilajn mill-kuntrattur li wettaq il-ħsara biex ġew rilokati ħażebbuġ. Il-familji l-oħra wkoll spiċċaw inferxa madwar Malta f'Ħażebbuġ, ir-Rabat, l-Imsida u l-Mosta. It-traġid ta' Martin Gatt għax-xogħol ukoll twal għaliex qabel kien jaħdem viċin ħafna tad-dar tiegħu. Ħela ta' diesel u petrol iktar. Bla bżonn għax ta' ma kellix abtejthom u anke tittaħseb ħinijiet qabel biex tmur għax-xogħol qabel niżla kelli u nasal. Biss biex ikollhom jidħlu jġibu xi ħaġa mid-dar, dawn iridu jagħmlu talba fl-assa tar-Rabat biex forsi ħallhom jidħlu 5 minuti biss fil-post. Wieħed irid iqis li issa qed joqorbu l-istaġuni xitwin u r-residenti tal-blokka m'għandhomx ħwejjeġ xitwin xilbsu peress li ħarġu b'ta' fuqhom senduqhom. Numru ta' appliances bħal chest freezers u fridges kienu mimlija bl-ikel u lanqas jistgħu jarmu l-ikel ta' ġofjhom li mar peress li anki d-dawl qatawlhom mingħajr ma kienu jafu. U għatem irrot ħajr l-numru ta' kumpaniji waħdiet fin-numru sindki u kunsilliera tal-inħawi li għenu lilu l-familjari mill-quta minn din it-traċedja.